Fl-aħħar diskors tiegħu fil-Parlament qabel ma jirreżenja minn deputat nazzjonalista biex imur Brussell, Simon Busuttil infex f'attakk kontra l-kap nazzjonalista Adrian Delija. Busuttil, l-uniku kap tal-oppożizzjoni li baqa' qatt ma sar Prim Ministru, beda biex sellem lil tal-Occupy Justice u Repubblika li kontinwament isejħu għar-riżenja ta' Delija minħabba l-akkużi gravi ta' ħasil tal-flus li għamlet dwaru Daphne Caruana Galizia. Nixtieq insellmilhom mod partikolari lill-Repubblika u l-Occupy Justice. F'battuta oħra, Simon Busuttil fakkar lil Delija li l-Partit Nazzjonalista mhux bħat tim tal-futbol li kien imexxi qabel daħal fil-politika. Imma dan mhux tim tal-futbol, partit politiku jrid jaħdem għal rispett tiegħek u mhux jippretendi lealtà għamja. Jason Azzoppardi u Karola Kolina iħabtu u jċaxpu warajh, Busuttil kompla jiftħilha u hekk kif se jitlaq għadda messaġġ lil dawk leali lejn il-fazzjoni tiegħu biex ma jiġbdux ħabel wieħed mal-fazzjoni Delija. Bħal li kieku il-partit politiku titiżommjaw bil-fors. L-ex kap tal-oppożizzjoni mbagħad sellem lid-deputati Marlin u Godfrey Farrugia. Iż-żewġ deputati li skont l-ex segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli illum il-ġurnata qegħdin jisfnu mar-ritmu tal-mibeda kontra il-Partit Nazzjonalista. Marlin Farrugia u Godfrey Farrugia. U jina nsellmilhom. Saħansitra Clyde Puli kien sejħilha mażra u li fafħobb il-Partit Nazzjonalista. Dan wara li Busuttil kien tal-palk, il-medja u żewġ siġġijiet parlamentari u qal li bil-wixtos kollu Marlin ridet issir kap tal-Partit Nazzjonalista u meta rrietu iċedu s-siġġu għal Delija ridet qabad kandidat tagħha biex tieħdu hi. Fil-ħin tal-aġġornament fil-Parlament, Simon Busuttil tenna li minn Brussell se jkun seqer fuq Malta. Seqer fuq dak li qed jagħmel il-Gvern Malti. Bl-istess ton ta' superjorità u supervja li dejjem kienu sintomatiċi fid-diskorsi tiegħu fil-Parlament, Busuttil spiċċa żeffen ukoll il-Papa Franġisku bħalma għamlet is-sieħba tiegħu il-ħadd. Kellu bżonn din iċappasilhom ma' wiċċhom il-Papa meta jiġi hawn Malta. Simon Busuttil spiċċa anke jagħmel dikjarazzjonijiet surreali. Għaliex samtu l-pajjiż jaħasra? Huwa qala diskorsu bl-istess frażi surreali li uża fl-ewwel reazzjoni tiegħu wara li ġarrab l-ikbar telfa fl-elezzjoni ġenerali tal-2017 bl-akbar distakk mill-indipendenza l-hawn. Li din il-fjamma inħalluha tixal u nħalluha ħajja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.